Fl-aħħar 9 snin ir-residenti f'Għawdex li jaħdmu f'Għawdex stess żdiedu bi kważi 4,000 persuna. Dan ħareġ f'mistoqsija parlamentari indirizzata lill-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana. Fl-2010 l-ammont ta' residenti f'Għawdex li jaħdmu f'Għawdex stess kien ta' ftit aktar minn 9,700 ruħ. Dan fil-waqt li sal-2019 persuni li jaħdmu f'Għawdex u li huma residenti wkoll fil-Gżira ta' Tletoljiet kien hemm 13,587 persuna. L-istatistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ippreżentata fil-Parlament turi kif mill-2010 sal-2019 żdiedu wkoll ir-residenti f'Għawdex li għandhom impjieg. Fil-waqt li fl-2010 kienu biss 12,109 persuni li joqogħdu f'Għawdex u li għandhom xogħol, fl-2019 17,754 resident f'Għawdex kellu impjieg. Dan ifisser żieda ta' 5,645 ruħ li għandhom xogħol. Din l-istatistika tikkuntrasta bil-bosta mar-rettorika tal-Partit Nazzjonalista li kemm il-darba prova jimbotta anke permezz tad-deputat tal-Establishment Chris Said. F'kitba fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook li tmur lura l meta l-Gvern ħabbar il-budget għal din is-sena, Said kien qal li l-Gvern ma ħa l-ebda passi biex jinħoloq xogħol ta' kwalità f'Għawdex u biex jonqsu l-persuni li jkollhom jiġu Malta biex jaħdmu. Dan qalu anke jekk l-istatistika iswed fuq l-abjaturi kif bidla fl-amministrazzjoni żieda ta' kważi 4,000 persuna u xogħol fil-Gżira ta' Tletoljiet.